Fl-edizzjoni li nista l-programm Għawdi xillum, inwaslu siltiet minn żewġ kunċerti korali ta' mużika sagra li komplementaw kalendari kulturali mimli matul dawn l-aħħar jiem. Mill-Banka tal-Ġurati fil-Belt Vittorja, inwaslu servizz dwar il-wirja kontinwità mill-artista Awċi Paolo Camilleri Kawki flimkien ma' ritratti tan-neppu tiegħu Lorella Castillo. U mill-Gallerija Arte inwaslu servizz ieħor dwar il-wirja ta' arti astratta intitolata Unbound ta' Maria Kassar. Għawdex illum, tarifi kultura minn Għawdex. Sport Malta Awards għażliet sportivi nazzjonali it-62 edizzjoni. Il-kategoriji missilta u prestiġjużi għal sena oħra huma l-isportiv tas-sena, l-isportiva tas-sena, it-tim tas-sena, il-coach tas-sena, l-uffiċjal tas-sena, iż-żagħżugħ u ż-żagħżugħa tas-sena, l-attività internazzjonali tas-sena u l-People's Choice Award. Sport Malta Awards għażliet sportivi nazzjonali is-sibt 26 April. Fid-disa' naqsim kwarta filgħaxija fuq TVM News Plus. Il-pjastrini huma ċelloli żgħar ħafna fid-demm. F'każ ta' xi ħsara fl-arterji jew fil-vini huma jingħaqdu flimkien biex iżommu t-telf tad-demm. Ħafna mill-pazjenti li qed jieħdu l-kura għall-kanċer inkluż anke tfal. Jiġu bżonn ammonti kbar ta' trasfużjonijiet ta' demm u pjastrini. Kuna lihom inti wkoll, għad id-demm